tlabt il-mulej x'għandek fuq qalbek. Biraħ smajt xi ħaġa u berikketni. Infatti ħafna minnkom anke titolbu t-talba tal-missierna meta ħafna nies li jitolbu t-talba li jgħidula tal-missierna ngħidu hekk. Kull rispett jiena ma nemmenx li hija talba tal-missierna, hija prinċipju kif Ġesu Kristu għallimna kif nitolbu l-missierna iktar milli talba li toqgħod treddina. Imma bżomm jekk tgħidha m'intix ħadha m'hemmx sagrilleġġ, imma apparti minn hekk. U it-talba wkoll li aħna ngħidula talba tal-missierna hija talba ta' ringrazzjament. U waħda minnhom u fiha hemm ukoll il-prinċipju li inti titlob il-Alla biex juri r-rida tiegħu lejk, biex jurik ir-rida tiegħu, biex inti tagħmel ir-rida tiegħu kuljum. U llum nixtieq nispiċċa din is-sena magħkom u nibdiha wkoll magħkom għax ħankunu qed nitolbu nfaħru l-mulej l-ewwel sija tas-sena ġdida b'messaġġ b'messaġġ minn issa biex inkunu konxi fis-sena ġdida li din għamluha priorità mulej urini x'hemm f'qalbek. Urini xi trid minni kuljum. Is-sena l-oħra, anzi sorry, fil-bidu ta' din is-sena ta' 2019 kellimkom kif kuljum tqumu tirringrazzjaw il-mulej mal-ewwel qabel ma tirfessaqajk l-art. Kemm minnkom għamiltuha kuljum kif tqum mal-ewwel tibda tirringrazzja lill-mulej. Dak prinċipju għamluh tinsewx. Jiena bniedem ħukom pastor li nemmen fid-deċma. Ma mhux biss finanzjarja, id-deċma ta' kollox. L-ewwel post f'kollox. Sewwa l-ewwel frott. U l-ewwel post fil-ġurnata hija mhux innaf il-qattus, il-kelb, il-mara jew ir-raġel b'kull rispett lejhom u tfal imma lil Kristu. F'din is-sena l-ġdida li deħlin fiha inħeġġitkom biex iżidu magħha s-sadik biex intom kuljum tgħidlu mulej x'hemm f'qalbek. Urini mulej x'hemm fuq qalbek. Amen, deħlina l-sena li nemmen ħatkun sena interessanti u forsi nista' nazzarda ngħid li sena li naħseb li qatt ma ħankunu rajna bħala. Sena soprannaturali u sena li hemm bżonn li aħna l-poplu tal-Alla nkunu konxji ta' żmien li qed ngħixu fihom. Amen. Ġieli smajtu saying kemm inħossni vojt. Ġieli smajtu din is-saying kemm inħossni vojt. Imma tħossok vojt għax ma tkun kilx, ma tkunx kilt. Kemm minnkom tħossukom vojti imma xorta tkunu kiltu x'jikla. Ma għax tfisser tgħidlek ħossok vojt, ma tax ħadd jgħidlek inħossni vojt. Tħossok vojt fil-liema area. Vojt. Qalbek vojta? Estonku vojt. Meta ngħidu kemm inħossni vojt xi tfisser? Kull wieħed minna għandu reservoir. Kulħadd jgħidha reservoir. Għandu tank. Għaw minn għandu tank tal-ilma u għaw minn għandu tank tal-gorra. Imma kull wieħed għandna tank. Bl-Ingliż il-kelma tank x'inhi? Tank. Allura bil-forsa ħajkollha ngħidilkom bl-Ingliż biex tagħmel sens di. If you want your tank full, be thankful. Amen. Il-poplu tal-Alla waħda mill-affarijiet li huwa distint għalihom Take your time. Pause again. Okay. We're on live YouTube's live stream. Hi. Thank you. Tfal tistgħu tmorru għal-lezzjoni. Mnalla l-aħħar tas-sena. Alleluja.
Meta tkun pastor tkun ballarin għax tiġi streċjat ħafna. Imnalla kont nagħmel il-Pilates u l-stretching. Mela tfal jidħlu mal-tfal. Waħda mill-karatteristiċi li l-Kristjan għandu jkun magħruf għalihom huwa li jkun bniedem li jaf ikun grat. Amen? Ħanurikom xi ħaġa qabel ma mmorru xi passaġġi. Morru fil-ktieb tat-tieni Timotju. Ovvjament, ta' spiss nisimgħu li aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. U hemm interessanti meta Pawlu jitkellem ma' Timotju, waħda mis-sinjali tal-aħħar ta' żminijiet mhijiex il-gwerer, araw x'inhi. Mela, vers 1, tieni Timotju 3:1. Dan għandek tkun taf li l-aħħar tad-dinja jkun żmien iebes. Il-bnedmin jingħataw għall-imħabba tagħhom infushom. Li kieku kelli nagħmel verżjoni moderna, it will be a time of selfies. U l-imħabba għal-flus. Xi ħaġa interessanti, ġieli notajtu li iktar ma bniedem wieħed ikollu mhux neċessarjament ikun kontent imma jkun irid iktar. Aħna qed ngħixu fi żminijiet anke f'pajjiżna fejn Malta hija magħrufa madwar l-Ewropa żgur li hawn ħafna xogħol, hawn ħafna impjieg, hawn ħafna flus. U b'daqshekk Malta tissir iktar spiritwali, jew qed issir iktar karnali u iktar bnies mod ġenerali li jħobbu lil anfushom u li l-Alla jwarbuh. Għax il-prosperità finanzjarja mingħajr Alla tagħmlek Alla. Għalmenu taħseb, ġielek taħseb li int Alla, sakemm ma taqbdek xi marda kera u tinduna li l-flus kollu li inti ħdibta l-jom ma jistgħu fejqulek laqqas virus wieħed. Jiġifieri mhux għax il-prosperità u għall-grazz hemm prosperità u jiena nemmen fil-prosperità, imma mhux prosperità li tirreplejsja lil Alla, ma l-prosperità li tiġi ma' Alla. Amen? Faħħarin, supervi, dawn tip ta' nies tal-aħħar ta' żminijiet. Dajja ma jisimgħux mill-ġenituri bla ringrazzjament, bla gratitudni. Bla ringrazzjament. Di hija waħda mis-sinjali tal-aħħar ta' żminijiet aħwa. Issa mhix ħadħol fiha llejla għax ma rridx indum ħafna nitkellem, imma għal dak kollu li għandna naraw jiżdied fil-ħażen, il-Knisja suppost tiżdied fil-kontra. Inkunu poplu iktar grat, inkunu poplu nafu ngħidu grazzi, napprezza. Jekk qabel konna one, issa iktar ma' żminijiet ħżienu aħna rridu nsiru two. Jekk il-ħażin isir 2, aħna rridu nsiru 4 fit-tajjeb. Jekk il-ħażin isir 4, aħna rridu nsiru 8 fit-tajjeb. Għax aħna rridu dak li dejjem li jmur kontra l-ħażin u l-Bibja tgħidlek id-dawl qatt ma jeleb il-ħażin. Qatt ma jeleb, skużawni, id-dawl dejjem jeleb il-ħażin u d-dlam qatt ma jeleb id-dawl. Amen? Bla gratitudni, bla tjieba, bla qalb, bla ħnina, la blaba,
Naf xidnej jiġu River of Love, naħseb. Le, grazzi Ġesu. Hawnhekk ħadd mu hekk. Dawk jmorru l-Knisja l-oħra, hawnhekk ħadd ma jlablab. Bla razan, kifra, bla minn fuħa bijom minn fushom. Jħobbu aktar il-pjaċir milli jħobbu lill-Alla. Nies ukoll li jiġħdu l-qawwa tat-tieba minkejja li minn barra jagħmluha ta' nies tajba, għalkemm dik il-kelma tfisser nies reliġjużi, jagħmluha ta' għandhom ċertu reliġjożità imma ċaħdu il-qawwa tal-Alla. Illum irid titkellem fuq ir-ringrazzjament. Mhux biss għax għandna servizz ta' ringrazzjament li l-isem ta' dan is-servizz ismu ir-ringrazzja minn grazzja. Aħna qed nitkellmu fuq il-grazzja dal-aħħar. Jekk int verament mimli poplu tal-Alla mimli bil-grazzja, aħna għandna nkunu l-iktar poplu nirringrazzjaw. Għax anke meta tgħid nirringrazzjak, jien grat għax jien ġejt tant mimli bi-grazzja nirringrazzjak. Ir-ringrazzja mimli bil-grazzja. Aħna li aħna mimlin bil-grazzja tal-Alla għandna nkunu iktar nies li nafu nirringrazzjaw. Mhux l-aħħar tas-sena, kuljum. Kuljum ma toħodx for granted. Ma tuħux il-ħajja for granted. Ma tuħux il-familja tiegħek for granted. Ma tuħux ix-xogħol tiegħek for granted. Ma tuħux xejn for granted. Imma tkun poplu, persuna li verament taf tkun grat u tirringrazzja lill-Alla ta' kull ma għandek. U mhux biss l-Alla ma anke tirringrazzja lil dawk li jaqduk. Anke jekk jitħallsu, tirringrazzjahom. Tirringrazzja lill-aħwa li jaħdmu fil-Knisja biex inti tiġi għall-kumdità tirċievi l-kelma bla tfixkil. Tirringrazzja lill-pastor, għalkemm mhux qed nitlob din għalija personali, qed nitlobha għall-Kristjani kollha li aħna nkunu grati. Tirringrazzja lil min sajjallek id-dar, tirringrazzja min jipprovdilek il-flus id-dar, tirringrazzja lil boss, ma dak qed inħall, dak qed taħdimlu, ma xorta tingrazzja, ma setax ikeċċiku ma jkollok xogħol. Tirringrazzja lil uliedek meta joruk l-imħabba u japprezzaw ku jiġu janquk u tirringrazzjahom. Proverbju ieħor bil-Ingliż li nħobb ngħid jiena u għallimtu l-itfal tiegħi dil-ġimgħa stess. Hija if you want to be great, be grateful. Jekk inti tkun verament persuna kbira, imma uri gratitudni kbira. Ejx persuna li tkun taf tkun grat, tapprezza. Meta bniedem ikun apprezzat, il-bniedem li huwa apprezzat, il-performance tiegħu jew tagħha tkun ħafna aħjar. Allura minflok isir biss bħala dover, u anke jekk inti forsi dak li tagħmel taqdi lill-Alla b'mod dirett bih, jekk hux kant, jekk hux mużika, jekk hux pritka, jekk hux xogħol pastorali. Imma jekk inti tkun kapaċi tirringrazzja lill-Alla u tirringrazzja lil min jaħdem għal-Alla. Hawnhekk anke biex isir il-lejla, il-New Year's Eve service il-lejla hawnhekk, tgħix kemm sar xogħol. Ħafna xogħol aħwa. Ħafna xogħol. Ħafna il-biċċa kbira ħanejdu hekk. Ma jirrealizzawx kemm isir xogħol, kemm ikun hemm xogħol u taħbit biex tiġi organizzata serata bħal lejla. U ma napprezzawx ħafna, mhux il-lejla biss, matul is-sena meta jkun anke okkażjonijiet oħrajn. Matul il-ġimgħa is-servizz li aħna nsejħulhom regolari għalkemm bħala Kristjani tidħol qatt f'dik il-modu mentalità ta' drajt. Ma dejjem kun għex b'aspettattiva ta' il-mulej ħajamel xi ħaġa ġdida. Imma anke n-nies li jaħdmu wara l-bar hemmhekk u jlestu s-sandwiches u jlestu d-drinks u jlestu t-tejjiet. In-nies li jiġu jnatfu
skużi l-kelma, il-mandra li ħafna jħallu warahom fit-toilets. Ħadd minnhom ma jitħallas għalihom daw. Naf li Alla jħallasom. Imma kemm inti konxju jiena u inti, ara ħanibdew mill-immedjat. Ħanaqbes il-familja tiegħi immedjata. Ħanibdew minn din il-familja immedjata. Kemm int konxju, kull meta tiġi hawn inti tirringrazzja lill-ushers, tirringrazzja lill-greeters, tirringrazzja n-nies ta' mara dar, tirringrazzja dawk li jlestu il-kameras, jlestu l-mużika, tgħidhom thank you brother, thank you sister, napprezza li inti vera taqdel il-mulej imma taqdel lili. Qed taqdel lili. Jien għandi dak kollha li jaħdmu f'River of Love u l-biċċa kbira, mhux il-biċċa kbira, kollha ma volontira, sewwa. Vera li jagħmluh għall-mulej u jridu jagħmluh sewwa għax qed jagħmluh għall-mulej. Imma lili qed iħaffifuli x-xogħol tiegħi u qed jagħmlu li x-xogħol tiegħi bħala pastor u bħala wieħed li jiena nwassal il-kelma ta' Alla biex lilkom intikom kuraġġ, lilkom nibnikom biex intom issiru u tkunu l-poplu tal-Alla li Alla sejħilkom biex intom tkunu, lili dak l-affarijiet jagħmlu li ħafna aktar faċli. Allura vera tiqgħdu l-Alla ma tiqgħdu lili. Vera tiqgħdu l-Alla ma tiqgħdu lilek. Kemm inti konxju tmur tirringrazzjahom. Kun konxju u kun persuna li tgħix irrid nirringrazzja. Jekk xi ħadd jgħaddi għalik, jekk jgħaddi għalik tal-van, jekk jgħaddi għalik xi ħadd jiġi jiġbrok mid-dar, jekk xi ħadd jgħidlek xi kumpliment, irringrazzjah. Il-persuna li huwa rringrazzjat huwa persuna immedjatament inkoraġġut. Kull il-Kristjan m'għandu qatt jistenna biex jiġi rringrazzjat mill-bniedem. Imma meta jiġi rringrazzjat mill-bniedem jiftakar li jiena dak li qed nagħmel qed imiss il xi ħadd u għawer tidvalla pena ħankompli nagħmlu grazzi mulejx int qgħid boħti qgħid ħija u lili inkoraġġuni. Ma ħadd fid-dinja m'għandu bżonn il-kuraġġ u ma jiswilkomx laqqas penny. Thank you, brother. Ħafna affarijiet li jiena u inti nistgħu nagħmlu differenza kbira f'din id-dinja bihom ħafna minnhom laqas jiswew lek one cent. A hug, tannija, apprezzament, a thank you, tabtipa fuq l-ispalla. Daw affarijiet li ma jiswewlekx one cent lilek, ma toħroġ xejn mill-but. Imma meta tgħid grazzi, thank you, napprezza, dak il-persuna missejtlu ħajtu li bl-ebda flus ma tista' tmissomlu. Amen aħwa? U jekk aħna qegħdin ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet, jew l-aħħar tal-aħħar ta' żminijiet, u dawn l-affarijiet fid-dinja iktar qed narawhom jonqsu. Għax aħna qed ngħixu fil-ġenerazzjoni tas-selfies. Bħalma tgħidilna fit-tieni Timotju 3. Aħna nagħmlu mezz li nżiduhom iktar. With a purpose. Biskop li nżidu r-ringrazzjament. Amen? Meta inti rringrazzja tattira l-grazzja. Kulħadd jgħid, meta jiena nirringrazzja, nattira l-grazzja. Tgħidilek xi ħaġa? Taf li Alla jippretendi li inti tirringrazzjah. Taf li Alla jistennija li inti tirringrazzjah. Issa ħanilek xi ħaġa oħra, Alla m'għandu bżonn il-grazzi tiegħek. Ma jridix għax għandu bżonna, imma irida għax għal dak li jagħmel għalik u għalija li jiena u inti bil-flus kollha, bit-talenti kollha, bis-saħħa Alla kollha, qatt ma nistgħu nagħmlu għalina nfusna. Alla li jixraqlu li jiena u int nirringrazzjaw. U jistennija li nirringrazzjaw. Jekk morru fi ktib ta' Luqa, morru ktib ta' Luqa. Anke meta persuna tipprepara messaġġ. Inti ħafna mid-drabi kemm minnkom issajru d-dar tagħkom issajru għall-familja speċjalment. Isma' meta inti ssajjar, issa mhux qed ngħidlek issajjar darba f'xahar għax inħobb insajjar pastor u jien naf darba f'xahar bħalma jgħidu bil-Malti antik inħobb inkewwes xi ħaġa.
So, meta int għandek pereżempju mara jew raġel li kuljum iridu jsajru darba jew darbtej kuljum mal-familja sħiħa u rridu jaħsbu kuljum x'ħajsajru. Kemm il-darba int tgħid il-mara jew dak ir-raġel grazzi tal-li sajjartli. It's not easy, brothers and sisters. Every day, kuljum tittiġi, you have to come up with another menu. Kuljum tittoħroġ b'menju ieħor. Kemm inti lill-mara tiegħek, lill-ommok, lill-missierek, lill-ħutek, il-dawk li qed jgħinuk, il-dik li tippreparalek il-platt. Tgħidilhom grazzi. Il-fatt li meta aħna ngħidu grazzi, dak li jkun ma jħossux li qed jiġi meħud for granted. Amen aħwa? Meta jiena nirringrazzja, nattira l-grazzja. Amen? Luqa 17. Morru hemmhekk malaj, passaġġ li supposta fuq dan. Ħanaqralkom minn vers. Halleluja. Vers 11. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem Ġessu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilija. Kif kien dieħel fraħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Intom kontu tafu li hemm żewġ tipi ta' lebra? Hemm il-lebra fiżika u hemm il-lebra spiritwali. Il-lebra taf xi jirrappreżenta fil-Bibja? Il-gburija. Il-bniedem gburi araw x'jagħmel. Isma' waqfu l-bot minnu u lew leħinhom u qalulu Ġessu mallem ikollok ħnina minna. Kif rom qalilhom morru uru rwieħkom lill-qassisin u ġara li huma qusejrin fiqu mill-marda tagħhom. U għed minnom kif ra ruħu nfejjaq, raġa lura jajjat u jfaħħar lil-mulej. Nxteħet wiċċu fl-art, f'riġlejn Ġesu u ringrazzjaħ radlu ħajr. Issa dan kien Samaritan. Ġifieri għandek 10? Le, sorry, għandek 10 min nies morda. 9 minnhom jiġu River of Love regolari. Wieħed ġi darba. 10 fiqu, id-9 telqu, wieħed minnhom li qatt ma ġie qabel ġie rringrazzja lil Alla. U Ġesu qabad u qal, mhux l-10 fiqu mill-lebra. Mhux l-10 fiqu mill-lebra. Fejn huma d-9 l-oħra? Innu tajtu li Ġesu ippretendihom jiġu lura jirringrazzjaw. Taf li Alla jippretendik li inti tmur għandu tirringrazzjah. Kuljum il-mulej jistennik tqum u tgħidlu mulej grazzi tal-li qomt. Grazzi tal-li tajtni ġurnata oħra. Grazzi tal-li għaddejt ġimgħa oħra. Grazzi tal-li għaddejt sena oħra. Grazzi tal-li żammejtni ħaj fejn kien hemm anke okkażjonijiet fejn stajt mitt. Xokk, aksident ta' karozza. Grazzi mulej tal-li salvajtni. Grazzi tal-li ismi huwa miktub fi ktib tal-ħajja u min issel l-infern. Għamlu 5 minuti jaħsbu fuq l-infern darba fix-xahar almenu. Ma taqafx tirringrazzjah il-mulej. Meta tirrealizza minn xi xelsek Ġesu. Ma taqafx tirringrazzjah. Imma l-bniedem li joħodha for granted saħansitra l-Alla sidu jieħdu for granted. Apparti li għandu problema li ovvjament hija ċara x'mhux qed jirringrazzja l-Alla x'għamel miegħu, qed jindika li dan huwa l-bniedem mimli bih nifsu huwa mimli bil-gburija. Għalhekk hemm il-lebra.
U Ġesu Abbatu qal mhux 10 fiqu mill-lebra fejn huma d-disa l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li raġa lura biex jagħti glorja lill-Alla li f'dan il-barrani. Imbagħad qallu qum lil dak il-wieħed imma issa mhux bid-disa. Mur il-fidi tiegħek salvatek, ma qalklux mill-fidi tiegħek fejqitek. Bl-Ingliż tgħidlek l-ewwel net id-disa l-10 l-ewwel li mulej tgħidlek and they were healed. As they went, they were healed. Imma dan il-wieħed meta ġi lura Ġesu qallu now your faith has made you whole. There is a difference between healed and whole. Hemm differenza bejn infejjaq u magħmul sħiħ. Jista' jkun li ħafna Kristjani daqu l-fejqan f'xi erja. Daqu l-fejqan għax nubithom ġew maħfura. Daqu l-fejqan għax jħassu l-paċi fil-ħajja tagħhom. Imma għadhom itabbu, għadhom ibatu f'ħafna erja oħra. Għaliex qatt ma kienu kapaċi li jirringrazzjaw il-Alla, juruh il-mulej li grazzi da kollu għamilt inti. U meta x'għamel, meta ġi lura x'irċieva da? Grazzi kbar. Mala l-ewwel staqsa u rċieva grazzja. U meta jirringrazzja l-lura l-mulej, il-grazzja żdiedet. Il-grazzja, jekk tirringrazzja, tikber fil-grazzja. Anka tgħid li pastor, x'idin nirringrazzjah il-mulej, kelli ġob u tliftu. Ibda rringrazzjah li ġej ġob aħjar. All he's doing is just setting you up for better. Amen. Iġi, ħanilkom aħwa. Ħanilkom din il-frażi fil-ħajja. Everything, not many things, is about perception. ħanida bil-Ingliż u bil-Malti. Many things in your life will never change, but the way you choose to see them can change. ħafna affarijiet fil-ħajja tiegħek mhumiex ħajnbidlu. Imma jista' jinbidel il-mod kif tarahom int. Tifmu? Meta Pietru mexa fuq l-ilma ma kalmax, imma momentarjament il-perċezzjoni tiegħu tbidlet u mexa. Ħafna minnkom qed tistennew l-ilma jiffriża, jikkalma, u mbagħad taħdem għall-mulej, u mbagħad tibda tagħmel xi ħaġa għall-mulej, u mbagħad taħfer, u mbagħad tħobb, u mbagħad terġa' tagħmel. Qabel ma ħinbidel xejn għax Alla lilek irid ibiddel mhux iċ-ċirkostanzi. U taf meta jibdew jinbidlu? Meta terfa' għajnejk il fuq u tibda tirringrazzja lill-mulej. Għax iktar ma tirringrazzja, iktar timtela bil-grazzja. Halleluja. Grazzi Ġesu. Gloria lill-mulej. Ħanorikom żewġ skritturi, morru fis-Salmi 18. Salmi 18. Dan għad nagħmluha aħna bħala is-service tal-aħħar tas-sena. Però rridu nibdew l-ewwel tas-sena bir-ringrazzjament. Nibdew kull ġimgħa bir-ringrazzjament. Nibdew kull ġurnata bir-ringrazzjament. Meta niġu hawnhekk meta aħna niġu s-service dak li aħna nsejduhom laqat tal-Vanġelu, gospel services, jibda biex bir-ringrazzjament, kanta ringrazzjament. Salmi 18, vers Halleluja. Vers 50. Salmi 18, vers 50. 49 u 50. Għal minn għandu bil-Ingliż hija l-vers 49. Għalhekk infaħrek fost il-ġnus mulej u nanni it-tahir ta' ismek. Mela l-ġnus fit-tieni Timotju rajna li ħajkunu bil-kontra. Mhux grati billa ringrazzjament. Ma l-poplu tiegħu irid jiddi billi jkun, infatti taf li waħda mis-sinifikati ta' thankfulness jew li to give thanks tfisser
fil-Hebru hija l-kelma jada jew toda. Taf xi tfisser ukoll il-kelma jada u toda? Waħda mis-sinifikati tagħha hija tiddi. To shine. To shine. Aħna msejħin biex il-poplu, nkunu l-poplu Alla li niddu. Meta d-lammet jiżdied, il-Knisja supposta tiddi iktar bir-ringrazzjament u tagħti glorja u tifħir l-Alla. Halleluja. Glorja lil Mulej. Morru fis-Salmi hemm salm ta' fuq. 100, morru salm 100. Salm 100. Skrittura li għandha tkun popolari magħna. Idħlu bana ta' ringrazzjament mill-bibien tiegħu b'tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajru birku ismu. Ejja nagħmlu daqsxejn differenti, trid? Idħlu bana ta' ringrazzjament fis-sena l-ġdida. Bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajru birku ismu. Kull meta ħadd tmur ix-xogħol, jekk qed tfitta x-xogħol, jekk inti ġejt mod ix-xogħol lil fatt li inti titħallas. Malta issa saret ħafna komuni, hija barka. Imma mingħajr Kristu hija saħta. Għax il-barka ma tiġix bil-flus. Il-flus huma parti mill-barka, imma l-barka hija meta inti jaraft il-sidek dik hija l-ikbar barka. Għax meta inti għandek il-Kristu f'ħajtek imbagħad kapaċi tivvalorizza verament il-ħajja, tapprezza vera dak kollu li ġejt imbirek bih. Ma meta għandek il-Kristu, ħanida bl-Ingliż, ma naħseb fimtuni bil-Malti, when you truly have Christ in your life, then Christ enables you to truly value everything and everyone you have in your life. Amen? Hallelujah. Fit-2 Korintin, kapitlu 4, u 2 Korintin 9, morru hemm malajr. ħanet qarbnu minn hawn ftit ieħor u għal dawk li intom magħna għall-ewwel darba. Il-mejda tal-Mulej li il-Kattolċi jsejħula l-Ewkarostija hija tfisser hija ringrazzjament. Jiġifieri ara kemm il-Mulej tagħna xi ħaġa. Kontu tafu li l-mejda tal-Mulej ħanamlu anke fil-ġenna? Tafu li l-mejda tal-Mulej anke ssir din hija xi ħaġa li ħassir dejjem. Bħala tifkira. U fil-Mulej poġġa xi ħaġa ċentrali fil-Kristjaneżmu li kull meta nagħmluha niftakru fih x'għamel u l-skop huwa biex aħna nagħtuh ringrazzjament. Ngħidulu grazzi. Għax bħalma tafu, ovvjament, ħafna minnkom issa tafuha, imma dawk li qed tisimgħu għall-ewwel darba, il-kelma Ewkaristija ġejja mill-kelma bil-Grik Evkaristo li ġejja mill-kelma fejn Ġesu Kristu jgħidha u jgħid uħa l-ħobż ta' ringrazzjament. Min hemm ġejja l-kelma Ewkaristija? Il-kelma ta' ringrazzjament. U ħanilkom xi ħaġa oħra. Meta Ġesu ta' ringrazzjament, Mark 4, mhux Mark Borċ, Mark l-Evanġelist. Ġesu qabad il-ħobż, qabad il-ftit ħobżiet u l-ftit ħutiet. Isimgħu nix tagħmel. Għax il-mument li ta' ringrazzjament immultiplikat. If you want more than what you have, be grateful than you have been, more than you have been. Jekk trid iktar minn dak li għandek, mela ringrazzja l-Alla ħafna iktar ta' dak li diġà għandek. Għax meta Ġesu qabad il-ħobż, qabad il-ħut u tali l-Alla ringrazzjament il-Bibja tgħidlek immultiplikaw. Trid iktar flus fil-but? Irringrazzja l-Alla dak li għandek.
Titiktar ħbib, ringrazzja Alla ta' dak li għandek. Titiktar erwieħ li teressaq lej Kristu żgur li Alla jrida. Ringrazzja Alla ta' dak li Alla tak il-grazzja li tmiss tiġa. Titiktar pajjiżi, jiena Malta mhux biżejjed għalija, rid iktar. Mela nirringrazzja Alla li tani Malta. Amen. Jekk kapaċi tgħix grat, if you manage to live full of thanksgiving, mimli b'ringrazzjament, then your tank will remain full when you live thankful. Hallelujah. Amen. Tieni Korintin kapitlu isimgħu kapitlu 4. Vers 15. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat tal-ħajr għal-glorja ta' Alla. Kull meta inti tagħti ringrazzjament, tagħti glorja lil Alla. Tieni Korintin kapitlu 9 vers 12. Fej jitkellem fuq l-offerti. Lejla ħanġibu offerta speċjali lil Mulej. Ħanġibu offerta speċjali lil Mulej. Meta inti ġib l-offerti tiegħek lil Mulej u taf li daw l-offerti speċjalment ħajmorru anke għax-xogħol biex jikompli jitkattar ix-xogħol tal-Mulej. Taf x'qed tagħmel int? Pereżempju, jiena ta' spiss jibatuli videos mill-Uganda ta' żewġ orfanatrofi li aħna nissapportjaw. Jibatuli tfal kantawli thank you papa, thank you mama, jirringrazzjawna. Għaliex qed jirringrazzjawna? Għax aħna wara Alla is-sors prinċipali tagħhom. U ħankomplu nissapportjawhom. Mela da x'qed jiġru. Da aħna parti mill-flus li aħna niġbruha qed ngħinu daw l-orfni kull xahar u dejjem għandhom bżonn iktar. U il-flus li aħna qed nibatu biex ngħinuhom x'qed jagħmlu? Dak il-flus qed jiġu konvertiti f'ringrazzjament lejn Alla. Your money can give glory to God. Il-flus tiegħek jistgħu jagħtu glorja lil Alla. Amen. It-tieni Korintin kapitlu 9 vers 12 tajtek ismawha. Halleluja. Għaliex il-ministeru ta' dan is-servizz mhux biss itaffi l-bżonnijiet tal-qaddisin imma wkoll inissel kotra ta' ringrazzjament lil Alla. I can make my money give thanks to God. Jien nisa nagħmel il-flus tiegħi jirringrazzjaw lil Alla. U darba kont l-Amerika, kont ngħix l-Amerika. U darba l-Mulej għalli, did you know, ħanidilka bl-Ingliż, għax bl-Ingliż kien kont smajta dakna. Did you know that you can be a contributor of bringing people to give me glory? Taf li inti tista' tikkontribwixxi biex in-nies jagħtu lili glorja. It's not just about you give him glory, but you do something, inti tagħmel xi ħaġa biex dak li tagħmel inti ħadd ieħor jagħti glorja lil Alla. Gloria, hallelujah! Amen! Amen aħwa. Grazzi Ġesu. Għal xiex nirringrazzjaw il-Mulej. L-inqum kull filgħodu. Taf kemm hawn nies imutu fis-sodda fil-qatt tagħhom. Ora ma taħsbux li kollha kbar, hawn minnhom żgħar qalbi. Li inti tmur ix-xogħol kuljum, tgergirx tmur ix-xogħol. Grumbling is a curse. It's exactly the opposite of thanksgiving. Huwa l-oppost ta' ringrazzjament. Bħalma nħobb ngħid, if you grumble, you crumble and you stumble. Amen? Meta Alla qaret il-poplu tiegħu ħafna minnhom fid-deżert wara li ħarġhom mill-Eġittu ta' falix, la għaxraw il-pornografija, la għax għamlu
l-okkult. Taf għaliex? Għax ma kienux grati. Wara dak kollu li għamilt miegħek, ħadd gerger ukoll. Hello? Aħna nemmnu li Alla ma tbiddilx. Aħna niddikjaraw li Ġesu huwa l-istess il-bira, illum u għal dejjem. Taħseb li boderja ħalla meta tgerger int. I don't mind, it's okay, I understand how you feel. No, he doesn't. We are called, aħna msejħa biex nkunu poplu ta' ringrazzjament. Jekk anti taqraw sew l-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 9 tgħidlek aħna msejħin biex nkunu poplu ta' tifħir. Mhux gergir. Għaxina x'tista' tagħtih Alla? X'għandu bżonn Alla li inti tista' tagħtih? Xejn! Mela għalfejn qed teżisti biex iġiblu ringrazzjament, biex iġiblu t-tifħir, biex bit-tifħir tiegħek tagħti glorja lil Alla, tikkrea atmosfera madwarek li x-xitan jitwerwer u jitriħat fiha. Halleluja! Amen. Nirringrazzja l-mulej li għandi karozza. U meta tieqaf nirringrazzja l-mulej għalmenu għandi karozza u waqfet. Għandi ninna fil-min, għakom għaw minnkom m'għandkomx karozza. Holiday. Ġili gergirt li waqfit laki karozza inti. Eżatt, dak huwa privileġġ li għandi jien biss. Għaliex? Għax għalmenu għandi karozza li nistan li waqfit li. U minn flok ma ngargix. Le, ma ngargix. Infatti, Marja, l-enti li tisma' ningerger? Ma tistax tikdeb il-mara tiegħi. Jien ma ngerger. Inġija lil min igerger. Xut minnkom tiżjada għal-waqt tibdaw tgergru hija pasker għax għand il-ġuħ. Mela tgerger intu tgerger zaqqek issa, qed nżidu tgergir. Do not grumble. La tgergrux. Imma kunu poplu ta' ringrazzjament. Għax jekk tirringrazzja tattira l-grazzja. Amen. Gergir xax jitħallas il-kontijiet. Irringrazzja lill-Alla li għandek il-flus biex tħallasahom il-kontijiet. Naf, mela le, kollha jkollna tentazzjonijiet ta' l-ingergru jew m'għandekx biżejjed, jew għax ħajkollok tiddejjen. Alla għandu way għal kulħadd. U minflok gerja tgħidlu mulej, inti dak kont taf bieħux. U bħalma darba qed meta jiġi xi kont u ma taffordjax u inti tal-mulej jgħidlu mulej il-kontijiet ukoll tiegħek. Amen. Jien għandi pat miegħek, aħna għandna pat flimkien, permezz ta' Kristu Ġesu, jiena tajtek ħajti u l-kontijiet inklużi. Thank you. Amen. U jekk jiena fidil vera u naf li għaw ċertu kristjani ma jfmux, ma jena għalija din revelazzjoni, jena l-pattijaj niftakar fih kull darba li nġi għawnek meta npoġġi id-deċ ma qudiem ir-reti għaj, halleluja, għax inti għalla ta' pattu inti li tiġa provdejt li bl-abbondanza u kol ħaġa li għandi bżon tiġa provdejt li, grazzi. Amen. Iva fil-ġisem ikolli tentazzjoni li ħajkolli għanibża, jek ħajkolli bizzejiet, mela le, imma aħna poplu ta' fidi. Amen. Ringrazzja l-Alla li għandek it-tfal. Ringrazzja l-Alla li għandek xogħol u job u għandek karriera. Ringrazzja l-Alla li għandek post fejn tiġi tfaħħar l-Alla hawnhekk. Jiena jiddispeċini meta nisma' mhux jiena Alla jiddispeċih. Meta nasala hawnhekk, komdita air condition seats biex ma tweġġax il-patat ma tġiġi fuqhom bil-kuxin. Għal kollox ħsibnilek. Kif tista' ma ċempilx? Kif tista' tgerger?
Hallelujah. Thank you, Lord. Gloria al mulej. Ħanes piċċaw l-axħar skrittura. Morru fi ktib ta' Filippin kapitlu 4 ħattu piġir. Taf x'indunajt jiena? Osservajta fil-ħajja tiegħi. Meta bniedem tirringrazzjah tiġbdu lejk. Bis-serjetà ngħidlek. Meta bniedem tirringrazzjah, nista' nitgħallem minna jiena wkoll ta' rivieri, imma meta kont konxju u għamilta b'mod konxju, dak il-bniedem ġibittu lejk. Jekk tal-grocer irringrazzjajta, thank you, you're doing a good job, sister. Jon kellaw, grazzi, napprezza s-servizz tiegħek. Tgħid, fejn se naqdik illum? Amazing kif il-persuna huma kalamita jixtiequ jkunu apprezzati. Jekk xi ħadd fil-kju hekk tara xi ħadd maddas fix-xogħol minflok gergrilu ma xinti maġġel, tibżax, no problem, nifmek ħitat, take your time, no problem. Napprezza x-xogħol tiegħek, qed tagħmel xogħol tajjeb, you're doing a good job. Dik li jkun, jew dak li jkun serraħtu. Kelma ta' ringrazzjament. U jekk tgħid id-discount, mur irringrazzjah ħafna. Amen. Alla huwa wise. Alla tagħna lilna modi kif jiena u inti nistgħu ngħixu fil-grazzja kontinwament u nattivawha dik il-grazzja. U waħda minnha hija ir-ringrazzja. Amen. Halleluja. Ħa nispiċċaw b'di Filippin kapitlu 4. Il-lejla hawnhekk, praise and worship team, would you come please? Il-lejla hawnhekk hawn persuna u lilek titloba xi ħaġa lill-mulej, speċjalment fejqan, għandek bżonn fejqan u inti lek titlob il-mulej u qed tara di l-aħħar tas-sena ftit sigħat baqa' tal-aħħar tas-sena u dal-fejn għandek ma rajtux. Min dik il-persuna? Min dik il-persuna? Għandek bżonn fejqan. Halleluja, għandkom bżonn xi ħadd hawn persuna għandek bżonn fejqan. U dal-fejqan li lek tistenna lill-mulej biex tara dak ma rajtux fil-ħajja tiegħek. U inti kont nervuża, jew nervuż. Għax din il-fejqan għandek ma rajtux għax issa waslet l-aħħar tas-sena. Hawn xi ħadd il-persuna kienet il-persuna min hi? Il-persuna min inti? Oli dek, min inti? Min inti? Li lek tistenna l-mulej biex jifeq jew kella biex tara l-fejqan għax jiena nemmen il-Ġesu Kristu diġà fejqek anyway. Inti brada li ħassej fl-ispirtu tiegħi hija li ilek tistenna l-mulej biex ifejqek fuq xi ħaġa u xtaqt li inti dal-fejqan tirċivi qabel tal-aħħar ta' sena u għadek ma rajtux dal-fejqan. Inti brada, vera? Ħadd fiq issa. Minn hawn ftit ieħor. Ħa naqraw skrittura u ejja hawnhekk inti brada. Ejja kam. Filippin 4 vers 6 simgħuha. Tħabtu raskom xejn fit-talb kollu tagħkom, itolbu uru lill-Alla xi jkollkom bżonn u irringrazzjaw. Titlob? Tistaqsi titlob? Ask, pray and give thanks. Itolbu, istaqsih u ringrazzjah. Ħafna jitolbu. Għalkemm ħafna jrednu. Oħrajn jistaqsu. Però kemm hawn minnhom jirringrazzjaw. U meta tirringrazzjah meta tara? Jew meta tlabt u emmint. Meta tlabt u emmint. Jekk inti verament emmint li Alla semek, mhux tirringrazzjah meta ħassejt xi ħaġa, imma tirringrazzjah il-moment li tlabt għax l-iskrittura tgħidlek u kull ma titolbu. Emnu li diġà lajtuh. U jkunilkom.
Emmen li ġaqlajtu, u la emmen li ġaqlajtu, ma jinn ringrazzjah. Għaw xaħat li għandek bżon il-mulej li għamel xaħġa fik, u inti tlabtu. Ma nsejt ringrazzjah li inti nfejja, li inti mbirek, li l-mulej ħarġek minn din is-sitwazzjoni, li Alla semak minn dik il-ħaġa li tlabtu għalija. X'għandek bżonn, brata? Importanza zi? Għaj li seħbi. Minn xiex. Praise God. Olli dik, il-mulej. Hemm xi ħaġa fimma li hemm xi ħaġa li tibboderjak. Meta l-għadu jattakkak, għax infatti inti markat minn Alla, għalhekk jattakkak. Il-fatt li l-għadu jkun qed jattakkak, l-għadu għandu jkun il-mezz, jew wieħed mill-mezzi li jfakkrek li int midluk minn Alla, għalhekk l-għadu qed jattakkak. Għax kieku ma jattakkakx. Amen? U l-mulej poġġili fuq qalbi biex nitlob illum għal xi ħadd li ilu jistenna biex ifiq minn xi ħaġa u sar nervuż jew kellha jisu hemm tiħta qalb għax għadu sal-aħħar tas-sena għadu ma rax dak li xtaq. Imma l-mulej sema t-talb tiegħek u tidħol f'sena ġdida infejjaq, brother. Halleluja. U l-Ispiritu Santu diġà timissu sa stess. Itolbu għalih sa stess. Estendaw ejdejkom u tolbu għalih. Għax il-fat li ħaraċaw huwa pasta fidi ikkoopera mal-kelma profetika biex ju jirċivi. Ħanilkom xi ħaġa aħwa din hija powerful, potenti u di tinsewix għal sena ġdida daħluha magħkom ħadd tiftakruha. Il-barka, il-fejqan, il-mirakli jiġu minn Alla. Imma Alla dejjem juża persuna biex jiddeliverjah jilek. Amen? Halleluja. Misi għadis, ingrazzjak ta' dan hija u ibbini fil-fidi. Mula jinti rajt il-karba u t-talba fil-qalb ta' dan hija. Mulej, f'din is-sena 2018, dak kollu li għandu bżonn fil-ġisem, fil-ħsieb, fil-moħħ, l-għadu li prova joppressaħ jaqtalu qalbu mulej għaddis fi Sandru Kristu. Mulej illum niddikjara li x-xitan huwa giddib, li mulej kull opra tad demonju titkisser minn fuq dan ħija, li inti għat mulej ma tikkundanna għal dan ħija, li huwa ibnek aziz mulej. Halleluja, inti sejjaħlu mbirek, inti sejjaħlu mfejjaq, inti tissejjaħlu mulej sħiħ. U niddikjara mulej fuq u mulej għaddis li bħalma in Kristu ekkuwa fid-dinja dan hija l-lum fi San Kristu Ġesu. Mulej għaddis inti smajt il-karba ta' qalbu u l-lum bil-qawwa tal-isem Ġesu Kristu. Mulej fire! Fire! You are healed! In the mighty and glorious name of Jesus. U mulej, inħassar u nkisser kull attak diaboliku kontra ħsibietu. Mulej, kull forma ta' kundanna li mhix ġejja minnek mulej nafu. Għalhekk inkissira bil-qawwa tad-dem ta' Kristu u bin-nar tiegħek Spiritu Santu. Today in the name of Jesus, the Lord says, my son, I love you. Ibn Hobbok, I love you and I'm proud of you. And you delight my heart. I have set you free. Be free in Jesus' name. Hallelujah. Be free. Be healed. Every form of heaviness. Kull toqol jitlaq. Kull kelma ta' diskoraġġament titħassar fissem Ġesu Kristu. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. You are free. You are free.
ادخل سنة جديدة مفيق ومهلوس. هاليلويا. أو شغاتي يجي ringraziamento المولى قبل ما يتقربلوا. كم برادر. Microphone boys. Mike. Hello. Right. Jena hawnhekk ma ħobbx nitla', imma llum il-mulej ritni hawn fuq. U nafx inħoss. Llum qed nara God TV u għall-ofsenar. U tana Luke 15:20. L-mulej huwa r-raj. Amen. Illum ma rridx nara fil-ktieb. Illum irrid nagħmilha. Xi ġifieri huwa r-raj il-mulej. Il-mulej jagħmel hekk l-aħwa. Amen. Il-mulej talaq dak kollu li kellu. Għal-naġa l-mitlufa. Il-naġa l-mitlufa huwa l-pastor, huwa Marjella, huwa jien, huwa kull waħed u waħda minnkom. Talaq it-tron tiegħu il-mulej. U niżel. Il-mulej ma rġib il-naġa l-mitlufa. Halleluja. Waħda minnkom. Walla mitlufa. Kemm għandna fejn nirringrazzjaw il-mulej. U l-naġa ma għadx bida refaħħa. Għamela ma kull waħda minnkom. Halleluja. Amen. Mike. Qalbkom għal-mulej. Iftħu qalbkom għal-mulej. Il-mulej jrid kull waħda minna nsalvaw. Amen. U ma nkunux ipokriti. Inċedu ħadd minna mu perfett, imma għalek it-tella fuq dak is-salib. Biex kull problema, kull ħaġa li miġġejja minnu induru leħu. U lesta ed għanna. Ta' dan nirringrazzjaw, għanna l-fejn nirringrazzjaw il-mulej. Grazzi Ġesu. Halleluja. Gloria lil-mulej. Għaw xaħti jgħati ringrazzjamenti ieħor ta' xi ħaġa lil-mulej. Għaw xaħti jixtieq. Come quickly sister, come. Come. The cross. Thank you. Itla sister, itla. Thank you. Jiena wkoll nixtieq nirringrazzja l-mulej ta' dak il-brother li kien kapaċi jumilja ruħu quddiem kulħadd. Għandi ġismi kollu qed jaħraqni x'ħin rajtu hawn. Niddikjara ħafna bħalu li jumiljaw ruħhom, jarmu l-irġulija, jarmu l-gburija, għax quddiem il-mulej daw ma jiswew xejn. Proset, brother. Amen. Gloria lilek Ġesu. U dak li tlab talih, il-mulej ġatajulek. Ejwlek. Amen. L-unika ħaġa li baqalek tagħmel taħtfu. Nixtieq nitlob maħfra jekk weġġajt il xi ħadd din is-sena. Inħobbkom vera. Intom il-familja tiegħi vera x'jien barra m'għandix familja. Amen. Nirringrazzja l-kull wieħed u waħda minnkom li ħadd tuħsib il-familja tiegħi. Nirringrazzja l-pastor u l-Marjella. U nirringrazzja l-dawk li dil-ġimgħa ċemplu li ħabbar raġel tiegħi għax kien ma jiflaħx. Imma x-xitan taħt saqajna. Amen. U fejn hemm l-unità. Halleluja. Hemm is-saħħa. Għalhekk ejja nibqgħu uniti jaħwa please. Please għall-mulej. Għax hemm barra hemm xeba dlam. Amen. Fil-familji tagħna x'imkien f'xi rokn hemm id-dlam. That's right. Ejja ħankisru dak id-dlam moħbi. Għaliex aħna dawl, ejja nkunu dawl tassew.
numiljaw ruħni hija l-ewwel ħaġa li għandna nagħmlu u narmu l-kburija. Amen. Għax dik mhux se noħdu għamana. right. Imma dik se tikxef xejn fuq qalbna. Amen. M'hemm xejn moħbi qudiem il-mulej, la tħallu xejn moħbi qudiem il-bniedem aħwa. Inħobbkom il-koll u nitlob barkiet enormi fuq ħajjitkom għas-sena li ġejja fisem Ġesu Kristu. Halleluja. Dan huwa ċans tagħkom jekk xi ħadd jixtieq jagħti ringrazzjament. Jiena nixtieq nirringrazzja l-mulej l-ewwel qabel kollox. Nixtieq nirringrazzjah tal-li sejjaħ li hawn, Amen. tal-li għażilni u għarrabni u saparani għall-glorja tiegħu. Amen. Nirringrazzjah li għaraft u l-ħajja tiegħi inbidlet totalment u kompletament. Laqas isa l-istess ħajja. That's right. U nirringrazzjah tal-li l-verità kitibha f'qalbi. Amen. Nirringrazzjah ta' dil-Knisja u nirringrazzjah tal-pastor u ta' Marjella u tal-leaders li jmexxu u dawk in-nies li jiddedikaw il-ħin jiġu hawn kuljum. Amen. M'għandix form biex nirringrazzjah tal-paċi, tal-ferħ, tal-għaqda. M'għandix form biex nirringrazzja l-pastor u l-Marjella ta' dak kollu li jagħmlu għalina u magħna, tal-paċenzja u tas-sagrifiċċju tad-dedikazzjoni li huma għandhom. Mhux qed ngħid li huma perfetti, għax ħatmu. Imma m'għandix form biex nirringrazzjak Ġesu ta' din il-Knisja tal-aħwam. Amen. M'għandix form Ġesu, m'għandix form biex nirringrazzjak Ġesu. Amen. Inti r-re fuq ir-rejiet. U kieku aħna nmilu ftit li nfusna lejk Ġesu, inti torina u tikxef il-misteri tiegħek Ġesu. U tina ċavetta l-problemi fil-ħajja tagħna. Kieku aħna nifqu nwebsu qalbna u nħallu fidejk, il-ħajja tagħna ta' vera tinbidel. Għax inti m'intix kiddib, inti missier il-verità. Grazzi Pastor u grazzi Marjella tal-imħabba li turu, tas-support li turu, tal-erf li sejjinkom bih il-mulej, Amen. tal-wisdom li ta'kom il-mulej. U jien nirringrazzja l-Ġesu li jien dan kapaċi narfu. Grazzi Ġesu. Amen. Għax bis-saħħa ta' dan, meta jiġi x-xitan, jitfa' xi ħsieb. Bis-saħħa ta' dan biss nista' nerfu. Amen. Bis-saħħa ta' Kristu. Amen. Inħobbkom. Amen. Halleluja. U nixtieq niskuża ruħi jekk xi darba offendejt jew iġġajt lil xi ħadd. Ma għamiltix b'intenzjoni. Ħana kollha nikbru bħas-siġra tkun żgħira u tibda tikber. Amen. Amen. Kollha nikbru fl-erf u fl-arfin tal-kelma tiegħu. Għandna nħobbu nissapportjaw xulxin u mhux Amen. nieħduha kontra That's right. xulxin. Kristu jħares lejna bajnej ta' mħabba, bajnej ta' kompassjoni u bil-qalb miftuħa dejjem biex nerġgħu nirrikolċiljaw u nibdew miegħu. Amen. Mela ejja nkunu bħalu, jkollna qalb Kristu, moħħ Kristu, għajnej Kristu, ħalli nimxu dejjem fil-ferħ u fil-paċi Gloria tiegħu. Ġesu. Bl-ebda toqol, ngħixu ħielsa kif jixtieqna. Għatuh kollox il-Ġesu u għejxu għal-Ġesu. Għatuh il-ħajja tagħkom bħala sagrifiċċju ħaj u taraw il-mulej. Din is-sena x'kapaċi jagħmel. Laqqas fom ma jkollkom biex Alleluja. tirringrazzjaw. Grazzi Ġesu. Amen. Grazzi Ġesu. Ma konġ ġej ngħid, grazzi, ma naħseb il-mistrija mhux ħaġa tajba u Amen. ma nistax ma ngħidx grazzi. Grazzi tal-familja tiegħi, grazzi tal-mara l-għandi, Amen. grazzi tat-tfal, grazzi tax-xogħol l-għandi għalla volja u impenjattiv ħafna, Amen. grazzi tal-ġid li tħallini nagħmel permezz tal-affarijiet li Grazzi, nkun nagħmelhom kuljum. U l-grazzi prinċipali hija grazzi għax fejjaqtni Il-mulej. Amen. u għal Għedilom minn xiex fejqek għal min ma il-mulej. jafx, jiena kont mbati ħafna bżaqqi u mhux affarijiet żgħar ġifieri, ma tistax tiekol sew, ma tista' tagħmel xejn. Mux kien jiġilek meta konti kol l-affarijiet normali. U ġieħ kbir, jisek għandek xaħat jafsek inkollu hawnhekk ġo zaqqek, ħruq ta' stonku kbar. Kelli Anka anke- periklu li tmu l-isptar. kelli problema anke bil-pankreas, sens illi konti li xi 8 snin bihom daw l-affarijiet. Ux ġara lek.
Tiseti dinna dak il-ġurnata xena niftakara. Ma fejqek il-mulej. Propjament konna din hawnhekk u li ġara kien li Gordon saqsa minn għandu bżonn ifiq, ħass li għandu bżonn nies li għandhom bżonn ifiq u għed jien għandi bżonn infiq. Ma iktar mill-infiq l-uġiħ li kelli, iktar infiq jien, jisni kelli bżonn. U naħseb kif fiqt jien fiqt il-bqija. Dakinhar li Nirringrazzja l-Eltin u koll mekka xuen ifdi l-proċess u koll ħafna. Grazzi Ġesu. Amen. Dakinhar li Jonathan fejq. Konna l-ħadd fil-ħodu konna servisaw, grazzi Ġesu, palma tafu din is-sena għajna ħafna mirakli, għomja jaraw, tora xisimu. U niftakar kien hemm mekaw u għetlu brother qed nara Anġlu qed imislek zaqqek dak il-ħin. U dak nar stess mar jiekol kilċi burger da siex bid-dera u l-mara tiegħek qartlek għad attent ma morrux nisbaw nġġu l-isptar. Alla jien infejja, il-mole fejaqni. Nista x-xogħol tiegħu għadaħ għax għalliju, nista x-xogħol tiegħu qalulu, oj, ġieta għad attent li xinti tiekol. Għallhom lejna nfejja għax il-mole fejaqni ġewwa River of Love. Gloria lil Ġesu. Alleluja. Nħobbu lilek u l-ulidek u l-familja kollha tiegħek. Ajja ma beda. L-aħwa kompli brada, kompli. Alleluja. L-ewwel nett nixtieq ringrazzja l-pastor mhux biss ta' kull service u ta' kull ikla spirituali li nieħdu minn hawn, imma anka fuq bażi personali, nistaq ringrazzjak lill-pastor lil Marjella. Ovvjament kieku ma kienx huma probabbilment għadni fid-dinja. Nixtieq ringrazzja lilkom ħuti kollha għax forsi mingħajr ma tafu laqqas kultant hekk laqqas forsi tagħtilkom moħħhom imma lili personali kemm timlu li vojt f'ħajti. Halleluja. Verament. Forse ħafna drabi huwa jiena li niċċajta u whatever imma fl-istess ħin qed ngħidilkom huma intom li timlu ħafna vojt f'ħajti. U dan ringrazzjakom. Nixtieq ringrazzja wkoll il-Praise and Worship Team, mhux il-Praise and Worship Team dan le, imma speċjalment il-Praise and Worship Team Jonathan u l-oħrajn sħabi li ndoqqu flimkien aħna, ġifieri eżatt, Johan, Natasha, insomma, Jesmond kollha tal-paċenzja li ħdu bija. Intom ma tafux, għax il-rehearsals ma tkunux hawn u ovvjament intom just tarawna meta ndoqqu hawnhekk. Però jieħdu ħafna paċenzja bija. Grazzi Ġesu. U nirringrazzjom. Grazzi mulej fuq kollox ta' dawn in-nies. Alleluja. Gloria lilek mulej. Xi ħadd ieħor jixtieq jgħid ringrazzjament? Come my brother. It's okay. No worries. This is what's all about. Jien nixtieq nirringrazzja l-Alla wkoll. Daw l-aħħar xahar u nofs tlieta kelli ħafna attakki mill-għadu fuq is-saħħa tiegħi. Biss bħalma jgħid is-salmek minn kollox ħalesni l-mulej. Alleluja. Nirringrazzja l-Alla għalhekk, nirringrazzjak mulej qaddis ta' dak kollu li qed tagħmel miegħi. Aħwa nipperseveraw meta l-għadu jattakkana nibqgħu nipperseveraw ma nħallux ħitan jitilgħu. Amen. Nixtieq nirringrazzja l-pastor ukoll għaliex f'kull service li tini service. Bis-serjetà. U nirringrazzjak minn hawn u lilek u l-Marjella pastor. U jekk konċi darba xi offiża għal xi ħadd, jekk inkwitajt lil xi ħadd żgur ma għamiltix kont konxju tagħha ġifieri però niskuża ruħi jekk xi darba kont forsi qed xi kelma żejda jew xi ħaġa aħfruli. Amen. Amen, brother. We love you. Xi ħadd ieħor jixtieq jgħid ringrazzjament? Aw xi ħadd ieħor? Ħankantaw, come sister, come. Ħankantaw one refrain. Thank you for... U ħanitqarbnu flimkien. Come sister. Ma konċ ġejja biex ma jisir mux dejjem It's okay, l-istess. no worry. Imma ma ħaġ bikwieti.
Nirringrazzja lil Mulej, għalik Pastor u għalik Marjella, Pastor Marjella, nħobkom ħafna. Nirringrazzjakom li wallittu lil żewġi, il-Ruben, li verament bimħabba kbira jitlob ukoll li dejjem il-familja tfaqqas u grazzi Ġesu. Nresquhom l-hawnhekk lejn Kristu. Nemmen illi anka matul din is-sena irbaħna ħafna. Kellna naġa magħna ma ħarbet mad-dinja u ħaterġa' tiġi f'isem Ġesu Kristu. Amen. U dak li għatfadlinna fid-dinja u lidna kemm ulidi u kemm ulidu ħajġu ħanarawhom din is-sena. F'isem Ġesu Kristu. Nirringrazzja l-Mulej li f'din is-sena iżżewwiġna jiena u Ruben dal-waqt nagħlqu sena wkoll. U grazzi Mulej li kellna tiġ abbundanti. Jien u Ruben ma ħriġniex solt, ma kenniex flus, din hija testimonjanza li biex ħantija. U meta konna deċidejna li niżżewġu konna tkellimna ma' Marjella u konna dnila illi aħna nixtiequ niżżewġu però nixtiequ tiġi ma jimpurtax kemm inbirku ċriket l-aqwa li niżżewġu. U Marjella qaltilna bil-fidi, kollox għandkom lest. U għadna ħarisna lej xurxin u għadna kif għandna kollox lest bħal speċi. Ok, għaltinna intom biss semnu. U hekk nemminna u fil-li konna se nagħmlu anka parti żgħir u tlabna bil-fidi biex il-Mulej jinkriżi għalna t-tieġ, konna jillu Mulej kemm nixtieq li tagħmlilna verament tieġ mistħoq għal uliedek. U verament barka kbira għax l-aħwa ta' hawnhekk verament għajnuna biex it-tiġ tagħna jsir possibbli u t-tiġ seħ kien hemm saħħtiet fuq ħajti nkissru biex ma niżżewwiġ. Ġifieri kien hemm testimonjanza ma forsi xi darba tasal li tkun għax forsi tieħu l-ħin. Imma sorry? Sena d-dieħla. Is-sena d-dieħla. Grazzi li nara l-oħti hawnhekk u r-raġel tagħha futur żewġa u l-familja tagħha. Nemmen li ħanarhom jiżżewġu hawnhekk ukoll. Ħanara l-ħija jonqos ħija u insomma u l-familjari kollha tagħkom li għadhom mhumiex hawn niddikjarawhom li ħajkunu hawn f'isem Ġesu Kristu s-sena li ġejja. Grazzi għalikom. Thank you Pastor Marjella, thank you Pastor Gordon. Inħobkom. Nħobbukom anke aħna. Come sister. Sister. My dear daughter. Daw kolla u liedi u kolla mill-istess mara, il-Knisja. Nixtieq nirringrazzja lil Mulej ta' dak kollu li għamel miegħi din is-sena. Li l-ewwel ħaġa li ġab il-familja tiegħi hawnhekk. Li ġab il-oħti, tifla toħti, it-tifel toħti. Nirringrazzja ħafna lihom. Niddikjara li u li jerġgħu jiġu. Amen. U koll nemmen u niddikjara li l-familja tiegħi li għandi familja kbira l-Awstralja li jkunu tal-Mulej. Alleluja. Nirringrazzja l-Mulej ukoll ta' dak kollu li tani tal-dar li qed ngħixha fija li kienet diffiċli ħafna li mmur noqgħod hemmhekk. Kien hemm ħafna problemi u grazzi Mulej kollha solvew. U l-Mulej kont nħossu jgħidli fejn m'hemmx triq jien ħanagħmel triq u verek kien. U tax-xogħol ġdid li għandi li qiegħda għal qalbi, grazzi Mulej. U tal-jieħu paċenzja dejjem bija u joħorġni mill-basal intħol fih. Rekka u riħa ta' basala. Tfaċċ illum. Peress il-mami tiegħek mhux qegħdija għadaw. Eżatt, u il-miraklu jagħmel mal-mami tiegħek kbir jgħidulhom. Mux ta' ringrazzjament għalej. Il-mami tiegħi kienet l-ewwel ħaġa ġbati mid-depression u tixrob ukoll. Għamilt żmien kelli mur noqgħod magħha. U jiena ma rridx noqgħod, ma rridx b'xejn, però meta kont darba minnhom kont hawn ġew. ħassejt il-Mulej jgħidli int m'intix qed tobdini. U għatlu Mulej okej, ħanobdik. U ma rridx immur għax jien ma naqbilx magħmel.
Daw is-seba' xhur kienu diffiċli ħafna u l-mulej kon ngħidlu għal xi xritni hawn. Imma l-mulej għal kollox għandu pjan. Fl-aħħar ta' dawk is-seba' xhur ġrat xi ħaġa li kienet diffiċli ħafna, imma bis-saħħa tagħha u minn donat li kienet vera attakkata mix-xitan. U bis-saħħa tek daret lejn il-mulej u bdiet tiġi hawnhekk. Mit-tieni darba jew tielet darba li ġiet hawnhekk, il-mulej fejjaqa minn għajnejha li kienet ilha ma tara minnha. Kemm għandi żmien jien niftakarha dejjem tgħid li ma tarax minnha li tara dalma. U grazzi mulej fejjaqa nagħmel miraklu magħha u s'issa għadha tara. U ħatibqa' tara. Ta' dan ringrazzja lil mulej u nemmen li l-mammi ħajkompli timpruvja. Amen. U l-ħajjita ħataqleb ħafna l-aħjar. Amen, ħani tolbu għalija. Għax il-mulejja ma ħafna affarijiet iktar mill-li qed tgħidilna l-oħt. Trasformazzjoni kbira li ħafna mill-wlieda rasqu lill-mulej. Ħani tolbu għalija. Mulej qaddis. Bilek il-din l-oħt, Jacqueline. Tolbuk mulej qaddis biex taqla kull weġġa. Tieħ il-qalb, sim tal-qalb. Fisem għanzik zibinnek Ġesu. Mulej, dak li bditek fih din is-sena, fis-sena ġdida hija jkollha il-premju tiegħu. Mulej qaddis li provedizza mulej invażjoni tal-barkiet tal-sopranatural tiegħek fil-ħajja tagħha, ġissimha fuq ix-xogħol tagħha, fil-finanzi tagħha. U l-familja kollha tagħha mulej qaddis, inti sejjaħtina biex kun bħal Debora. Halleluja fil-familja, però anka fuq dan il-pajjiż. Mulej inti tajta fom, tajta l-kuraġġ. U dlikta bl-Ispirtu qaddis tiegħek bla biża. Għalhekk ningrazzjak mulej. Dak kull li għamilt magħha mal-mami tagħha bejnietom bejn l-aħwa u dak kollu li seraq ix-xitan. F'isem Ġesu Kristu jiġi rritornat u rrestawrat 7 darbiet oħra. Irċivi glorja u tifħir mulej. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Listen. Halleluja. Ħanet tolbu, ħanet qarbnu. Kulħadd ibaxxi rasu u jitlob miegħi. Biex qaddis ingrazzjawk tal-akbar don ibnek Ġesu. L-salvazzjoni li tajtna permess tiegħu. Nubietna huma maħfura kollha u maħsugla ma kollha bid-demm għażiż tiegħu. Aħna llum mifdija mulej. Illum salvati mulej, aħna llum nissejħu uliedek. Aħna mbirka. Nfejqa minn kull mart. Għandna l-ħafna xiex nirringrazzjawk. U aħna nkunu dak il-poplu anka fl-2019 ħafna qatt aktar minn qabel il-poplu ta' tifħir ta' ringrazzjament. Grazzi li aħna mimlija bil-grazzja tiegħek. U mimlija bil-grazzja biex nkunu l-poplu ta' ringrazzjament tiegħek. Illum nitolbu kbirek dan il-ħobs u dan il-kalċu qaddishom bil-kelma tiegħek b'din it-talba u l-Ispirtu Santu. U fl-imkien aħna llum nemmnu mulej qaddis li bil-fidi nieħdu sehem fil-ġisem quddiem ta' Kristu. Fil-lejl Ġesu inti konti tradut, inti daħat il-ħobs, samtu. Reddejt ħajr, ringrazzjamentu, tajtu li d-disċipli tiegħek u għed, ħudu u kulu. Għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. U wara li kielu, Ġesu ħal kalċu għal, ħudu biex ħorbu ġan huwa l-kalċu tal-patti ġdid li huwa f'demmi. Id-dem li huwa mxered għalikom u għal bnedmin kollha. Għal maħfra d-dubbi tagħmlu dan, b'tifkira tiegħi. U hekk kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom tkunu qed tixxandru il-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Sakemm jerġa' jiġi u għalhekk ngħidulek flimkien Maranatha, come Lord Jesus. Illum permezz għad-demm qaddis tiegħek. Il-ġisem li ġie maqsum għalina biex dan il-ġisem tagħna jkun infejjaq. Ngħidulek grazzi. F'din qarbin u f'din il-mejda ngħidulek grazzi mulej. Tal-li fejjaqtna. Grazzi mulej
ta' żwiġijiet li inti restawrajt, relazzjonijiet li inti sewwejt, mulej mart li inti fejjaqt, ġobbijiet li inti tajt, promotions li inti mulej raddejt. Dak kollu li l-għadu ser ilna mulej f'din is-sena niddikjaraw li f'din is-sena ġdida 2019-2019 jirritorna lilna u l-familji tagħna kollha mulej qaddis 7 darbit aktar fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret għal glorja tiegħek Missir qaddis. Mulej, grazzi li din is-sena ġdida ħammorru aktar il-ola. We're gonna go higher. Grazzi mulej fejn aħna weġġajna lil xi ħadd. Anka forsi speċjalment mhux intenzjonat aħfrilna. Fejn weġġajna lilek fl-ignoranza, fir-ribelljoni aħfrilna. U nidħlu mulej, nispiċċaw din is-sena f'din ix-xirka ta' barka u nibdew is-sena ġdida fil-paċi fil-għena u fil-ringrazzjamenti lilek u mulej. Mulej la tħallina qatt nitbedu minnek biex aħna u int nkunu tassew ħaġa waħda miegħek f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Għatu ringrazzjament il-mulej u wejjew u rċievu mill-mejda tal-mulej aħwa. Halleluja.